حبيب تاعي، كيف انتم؟ سبتوني وكلوا شفيرة. insomma jena kif qed taraw issa raġel anzjan irtirat impappi l-pensjoni li jtien il-gvern għax issa l-età hemm qiegħda illum il-ġurnata għandi 95 sena jien żgur għalkemm bejnietna kulħadd jaħsibni żarta. Imma l-età kif għattilkom hemm qiegħda u llum il-ġurnata nħossha għalkemm ħanajdilkom jien qatt ma mrat b'xejta. Imma llum qed imbagħad daqsxejn mill-pressjoni, kultant titla' li naqra, għandi pacemaker bla battri, ħarġ li t-sokkor u kultant tini xi tarixa żgħira f'qalbi. Ejwa, dal-aħħar ukoll qed tattakkani d-dimensja bejnietna, imma mhux qed nagħti kaset tifhem, kultant ninsa fejn nagħmel l-affarijiet u nibqa' dej. U di l-Parkinson's għażitni bejnietna lanqas toilet ma nkun nista' nagħmel għax nibda nfajjar kullum kien barra fit-toilet. Miskin min jidħol warajja għax jaħseb li qiegħed il-pixxina. Imma insomma, jiena għattilkom x'jisimni għax naf. Leli, jiena jisimni Leli u waqgħu ir-raħal isibuni l-kalandra. Naħseb naf għaliex ta' għax impaċpaċ ħafna. Imma niftakar, meta kont iżgħar kienu jisibuna tal-fosfru. Lil-missier jekk kienu jisibuha tal-fosfru. Għax missieri kien ibeħ l-ispirtu tal-melħ bil-karettun. Ejwa, kont miżżewweġ u l-mara ħallietni meta kelli għandu kun 40 kelli, però nsejt ġisimha l-mara ta' issaqsunix għax nsejt ġisimha għax wara li kienet mietet kont batma waħda naqra mqarba u kienet tilfitni. Imma insomma, issa llum il-ġurnata qed nintefalwaw għall-kwiet. Illum ta' kam kien hawn sabiħ mas-sebħ tara x-xemx tiela naqżiffa arja tas-siġar u aħjar minn hemm barra għax dal-karozzi joqtluni. Għalkemm jien kont insuqta u kelli karozza ta' x'kemm kienet tiġri. Darba kont qed insuq gazdan mal-pjanċa u rani pulizija. Għalli uj, le, aqla dik il-liċenzja minn hemm. Tajtielu u ħadili. L-għada rġet reġt bil-karozza gas mal-pjanċa u rġejt intqajt mal-istess pulizija. Għalli le, il-liċenzja. Għatlu biex diġi tajtilek. Ħanħallijkom xbieb ħalli tkomplu taraw il-programm. Sellu li sakemm nerġgħu nintaqgħu. Saħħa. ġajtu. Imma s-jajtu, nidġa.
Lili għaw dejjem s-sibuni ta' ġifiri. Meta tridu, ejjaw uqodu. Jena u l-għana tijaj, għawala nħares lejn il-siġer u kultant jabdi xinaqqa ta' għattus. Jek mux ġurdin, jek unax kultant ma narafomx. Għattus u ġurdin. Insomma, l-lum kont naqra dizappuntat kif wasalt hawnhekk tafux. Għax, għawal kemm hawn mimli bit-tankijiet tal-iskart, kultant issib xi ċoċ jarmilek l-iskart u l-boros malat. U naħseb li llum kien hawn xi wieħed żaqqiq jikol minn daw il-pakketti tal-ħelu. U t-tankijiet ma romx għax bada jarmi malat. Mbagħad insomma bit-tbatija kollha xina anka slip disk jgħidula dik dik. Slip disk għandi. U jiena ma nistax noqgħod nitbaxxa wkoll. Imma provajt għamilt kemm stajt u ġbart dawn il-boros u tfajthom fil-tankijiet. U ftakart li meta kont għadni żgħir kont nagħmel ukoll. Darba niftakar kont sejjer il-quddis ma' nanna. U aħna u mexjien rajt borza u kont se niġbora. U nanna għalt kemm se ndum ngħidlek ma rridekx tiġbor imbarazz mill-lat. U komplejna mexjien, insomma, wara ftit nara Santa. Nsejta minn kienet, għandikun ta' Doris, le mhux Doris Buġejja dik ġuża Buġejja. U kont se niġbora. U nanna għalti, kemm se ndum ngħidlek Manuel, tiġborx affarijiet mill-art. U ħallejta, komplejna mexjin u nara żewġ liri. Għattela nanna, kif rajt żewġ liri, għattela nanna daw ħan iġborhom ta' għalt li Manuel tiġborx imbarazz mill-art. Den nanna, nimxu ftit ieħor u nara 5 liri. 5 liri, dak iż-żmien kienu ħafna hux. Imma insomma, reġgħet qasli li ma tridniex niġbor imbarazz mill-art. Insomma, kważi wasalna ħdejn il-quddis. In-nanna żelqet f'qoxra ta' banana. U jien ma ndunajtx mill-ewwel u smajta tgħajjed, Manuel, Manuel ejja ġborni. Kienet minn xura mal-art. Mort f'deha u kif kienet għattila nanni. Inti ma tlix biex ma niġborx imbarazz mal-art u ħallejta hemm. Kemm għajtet kienet dikinhar, iġborni Manuel, iġborni. Mhux inqalti biex ma niġborx imbarazz mill-art. Ħbieb tiegħi, meta tkunu f'xi post pubbliku importanti, tħamġux. Issa morru, ħanoqgħod daqsxejn għall-fresk. Sakemm nerġgħu nintaqgħu, selluli,